L-Għaqda Repubblika qed tappella lill-Gvern biex minnu fih jibda b'konsultazzjoni serja dwar il-liġi li suppost tipproteġi l-whistleblowers, kif din il-liġi qed tkun meqjusa bħala waħda li mhix tagħti l-aqwa protezzjoni. Jekk dan ma jsehx pajjiżna se jkun qed ibati għaliex wieħed m'għadux konfidenti biżżejjed li jersa' l quddiem u jirrapporta informazzjoni konfidenzjali, kif spjegalna l-President tal-Għaqda Roberta Aquilina. Ħsara f'diversi livelli, ħsara fis-sens li ċ-ċittadini Maltin ibatu mill-korruzzjoni, mill-money laundering illi teżisti f'pajjiżna u minn ħsara wkoll għaliex dawn ma' affarijiet li joqoltu lil kull wieħed u waħda minnha fil-laħam il-ħaj. Jaffettwawna wkoll fir-reputazzjoni ta' pajjiżna għaliex il-fama li jakkwista pajjiżna f'dan l-aħħar snin xejn mi sabiħa u għadna ma feqniex minna. Għadna ma feqniex minna għaliex mhux sempliċement m'għandniex image tajba barra Malta, imma għaliex il-problemi illi waslu fl-aħħar mill-aħħar għal-til għall-assassin ta' ġurnalista għadhom magħna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Repubblika qalet li kif inhi l-liġi bħalissa kawża ta' numru ta' nuqqasijiet din qed tfalli b'mod sħiħ. Tant li minflok tipproteġi l dawk li għandhom xi informazzjoni wieħed kapaċi jgħid il-ħabs jekk jitkellem. F'pajjiżna din il-liġi ġiet użata darba waħda biss fir-rigward tar-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono u l-qrati ta' pajjiżna qalu li dak kien frame-up politiku fuq membru parlamentari tal-oppożizzjoni. U allura aħna qed insejħu fuq il-Gvern Malti sabiex jagħmel dak li kellu jagħmel diġà u m'għamlux, ġifieri li ibiddel it-triq u allura inniedi proċess ġenwin u effettiv ta' konsultazzjoni pubblika. Il-Gvern Malti meta qiegħed jirrifjuta illi f'pajjiżna jkollna liġi effettiva li tagħti protezzjoni lil whistleblowers qiegħed jiftaħ il-bibien beraħ ta' pajjiżna għal korruzzjoni, money laundering u reati serissimi oħra u qiegħed iwassal messaġġ lin-nies illi jridu jikxfu il-legalitajiet biex joqogħdu lura għax inkella il-Gvern stess idur għalihom u jagħmel il-mod illi jsofru konsegwenzi. Fost id-difetti li wieħed isir f'din il-liġi tal-whistleblowers hemm dik li l-liġi flok tipproteġi tikkastiga u tikxef l-identità ta' min joħroġ informazzjoni. Pajjiżna kien daħħal il-liġi li tipproteġi l-whistleblowers fl-2014. Imbagħad fl-2021 il-liġi kienet ġiet emendata biex timxi mad-direttivi tal-Unjoni Ewropea.